jekk it-tifla l-essej tagħha ma tattendix skola, jekk ma jkunx hemm tifla oħra li tinserta ma tiflax tifla oħra li jkollha l-essej, hemm dak il-każ rajt jagħtuha l-essej. Jagħtuha din it-tifla li ma tkunx attendit skola. Però jekk ovvjament it-tfal ikunu attendew li għandhom l-essej, jibgħatu lura d-dar. ċemplu li mill-iskola biex immura li jew ħadd tad-dar għax l-essej li tawa ċemplu mill-iskola minn skola oħra kienet ibbukkjata għandhom u kellhom jieħduha. Ovvjament ma kienx hemm min joqgħod tifla batu għaddar. Biżejjed titlef meta jkollha kundizzjoni tagħha. Jinqala saġa fil-kundizzjoni tagħha ma rrid titlef għal xejn, ma tkunx ma tiflax. Tifla tkun saħħitha jkollha tiġi d-dar. Il-problema tiegħi anke t-tifla tgħix kemm kienet imdejqa li biex tilfet il-lessons, biex tikkonfondi titlef il-lessons, id-dar ovvjament mhux l-iskola. U jiena bdejt nikkonfondi għax l-għada ma tawniex premessa li t-tifla ħanuħodha u ħajtu l-essej. Hija problema li għandhom l-iskola minn is-sena titort l-iskola għax l-iskola kienet ġifieri kellimna l-ħedu kienet ukoll irrabjata ġifieri u kienet deluża li kellha tibgħat it-tifla lura d-dar ovvjament it-tfal iridu jitalmu u ma jriduhom jitalmu ma setgħux jagħmlu mod ieħor għax m'għandhomx relievers. Dik l-għatina m'għandniex relievers.